L-aħbar żvelata mill-Gazzetta Kulħadd li l-MP Roberta Metsola ma mxitx mal-Polonja kif imxiet ma' Malta tefet li l-MP nazzjonalista f'paniku. Tant li għaddit il-jum tal-ħadd tipprova tiddefendi lilha nnifisha billi tattakka l-Gazzetta Kulħadd u l-Partit Laburista. Iżda mkien fl-istqarrijiet ta' Roberta Metsola ma kienu miċħuda l-fatti żvelati fil-Kulħadd. Fil-fatt, il-Gazzetta żvelat li fl-istess laqgħa li attakkat lil Malta, Roberta Metsola ma vvotax biex issir rapport dwar is-saltna ta' dritt fil-Polonja. Id-deċiżjoni ttieħdet b'differenza ta' vot wieħed biex li kieku Metsola mxiet mal-Polonja kif timxi ma' Malta, ir-rapport kien isir. Fi stqarrija ta' paniku, Metsola qalet li l-Partit Laburista mhux kredibbli u li kemm ilha fil-Parlament Ewropew dejjem qabżet għal Malta. Skont Metsola, ir-rapporti veritieri dwarha tant li ma ċaħdithomx huma biss attakki u qalet li mhux se jintimidawha. Intant, konxja sew li nqabdet fuq siq waħda, Metsola kompli tgħaddejja tipprova tbenġilha wara nofsinhar. Dan meta fuq il-vapur ta' Għawdex ħadet ritratt bil-Gazzetta Fida u ftaħret li ma xtratix iżda sabitha fuq il-vapur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.